Festival ta' Malta sinonim mal-brijju, maskri, mużika, parata, kostumi mill-isbaħ, sfin u fuq kollox karrijiet. Għalhekk waqt dilettanti tal-karnival ġejna nżuru diversi karrijiet u l-preparamenti għas-sfin. Maħżen tal-kumpanija tal-Landa palissa għaddejjin bl-aħħar l-irtokki fuq il-karru tar-re tal-karnival li din is-sena għandu t-tema, it-tieċ. Tkellimna ma' Klajda Ksisa. Dis-sena hija 25 sena kemm inna nagħmlu re ta' karnival. Għażilna t-tema ta' t-tieċ. Għanżewġu l-re u l-reġina. Għandna għaddejjin jisu mill-bidu ta' wissu. Grupp ta' 10-12 minn nies, kuljum hawnhekk mit-tnejsa ħadd, ninżlumu wara x-xogħol mill-erba' l-ħamsa, sa tard billej kuljum hawnhekk, weekends m'għandniex, dejjem hawnhekk, naħdmu għala wieħed biex inferħu l-poplu Malti f'dawk il-ħames tiegħim ta' karnival. L-idejat joħorġu minni u mant il-helpers kollha tiegħi, ġifieri nintefgħu fuq mejda sma x'ħan nagħmlu dis-sena u kulħadd jibda ħerġi l-idejat tiegħu. Sa' kem fl-axħan naqdu l-pakket komplut, n-penġu fuq sketch, namdu l-sketch, u minn hemmhekk nibdew ix-xogħol tal-ħadid sal-aħħar ħaġa li ix-xogħol bid-dawl. Kien ħaddem biċċa-biċċa, dek il-helpers kulħadd fuq section tiegħu min jiweldja, min jiksi, min ifassal, min jagħmel id-dawl, nies taż-żabba, nies tat-tafal, letteralment qishekk ħarġu fabbrika. Papa kienu moħten li huwa l-fondatur ta' din il-kumpanija, jiena tista' tgħid trabbejt hawnhekk tifel miegħu kuljum miegħu hawnhekk. Ġinieqes inkomplejna fuq il-passi tiegħu. Il-karnival kien minn dejjem ġo fina, iżek minn hemm ma trid, ma tistax tiegħu. Iltqajna ma' Dominic Manġon li ilu inaqat mal-kumpanija tal-Landa għal dawn l-aħħar 7 snin minn meta sar l-aċċident fil-maħżen tal-Eżli. Tis-sena hija 7 tagħna bil-kumpanija tagħna li qegħdin naħdmu ma' l-Landa. Ma tantxu żmien sabiħ, ta' żmien jien uħuti niftakru ħafna fil-papa. Tlifnieħ sena u siċurilu bis-saħħa tiegħu fl-2004 twaffqet il-kumpanija tagħna bqajna dejjin dejjem mixjin kellu dak li jkun li jiġri fl-2013 li kien accident kbir nħaraq il-garax tlifna kollox llum il-ġurnata nirringrazzjaw il-bambin ovvjament li ma weġġa' ħadd u li qegħdin nagħmlu 7 snin tagħna fil-King Carnival. Peress li konna ħbib ħafna jien speċjalment missier kien ħabib kbir ta' ċali mitjom il-Glorja ta' ġenna jitolbu għalina. Jiena kont nirrispettani ħafna, nirrispetta ħafna. Meta nqalat it-traġedja li tlifna garax hawnhekk kien kellimni Clint għalli qed nitkellmu naqra, jiena ddeċidejt li niġijaw flimkien mal-kumpanija tiegħi. Ovvjament sodisfatti llum il-ġurnata 7 snin ta' American Carnival hija xi ħaġa ġdida u sabiħa illi dejjem tipparteċipa kull jum mit-tnejn ġimgħa sħiħa. Dik li tara l-karru dejjem dieħel dawk it-tul tal-ġranna kollha tal-karnival hija xi ħaġa sabiħa. Differenza li għandek fil-King Carnival hija bla competition. Dejjem ħadd tidher, dejjem tippreżenta l-karnival. Competition hija competition. Aħna konna fil-competition, competition toġobni ħafna. Inħossa l-verità kif nara trionfali deħlin. Tibda tiġani naqra qalbi, imma l-verità kemm ili hawnhekk. Vera l-qalbi, mistri anka mal-familja, dejjem tgawdi mal-familja kollha ta' kulħadd li nkunu qegħdin hawnhekk.
Tkellimna wkoll ma' Jonathan Kassar li wkoll kien jagħmel parti mill-kumpanija tal-Isli. Karru jibda milli nżal ma' l-ewwel tas-sena l-oħra. U bad innatfu li kollu bħala ħadit u hekk, u bad nerġgħu nibdew mill-qafas tiegħu bħala ħadit, u bad jitlu triplej, kisej, u bad żaba, u bad fl-aħħar il-finali d-dawlu. Dak konna grupp ta' ħbieb, kien wieħed qalli ninżel karnival. U għatlu tħajn ninżel miegħek u minnu minn hemm saw għadna dejn, moqafna xejn. Bad namre tal-karnival kont ma' ċellillanda l-ħefillu u sajet ma' tfal tiegħu. Jinnamel bil-ħadid, nejnum f'kollox nejnum, bad fl-axar għandu l-kostumi. Għajna sejrin il-Marsa, fej morna nil-taqo ma' Marxi Rona Manġon li tuħu ħsib isfin għal-waqt l-isfilata tar-re tal-karnival. L-war tiegħi hu li nagħmel isfin, nagħmel koreografija, dejjem nipprova nagħmel żifna li tkun taqgħet mat-tema tal-karru. Jana għad diffiċli għax illum kulħadd jew miżewweġ jew għandu tfal jew għandu daru ġi jibqgħu ġejjin wara sfin u ħafna minnhom l-uniformi ta' sfin u ħafna minnhom bit-tfal. Imma li tkun tħobb il-karnival dejjem tagħmel sagrifiċċju. Sena reħa jizzewweċ, issa biħta kien karnival u li issa għandek personaċu dem titħalli ħaj, dem għandek il-re u issa għed tagħmel kull darba storja fuqu. Dis-sena ħanżewġu. Jiena meta jgħidu lit-tema dejjem ikollok dik immaġinazzjoni ġew moħħok, meta mbagħad titu k-diska. Tipprova dejjem tikkrea żifna li tkun taqbel mas-suġġett. Jiġifieri dejjem tipprova tikkombinika kollox daqqa. Għaw hekk kważi kulħadd miżewġ, kulħadd bit-tfal, kulħadd jaħdem, jiġifieri biex nintaqgħu naqgħat art tliet darbiet fil-ġimgħa ġieli tkun ħafna diffiċli biex nintaqgħu grupp sieħ. Jekk tidħol darba fil-karnival ħad tibqa' żgur. Jiġifieri jiena għajli naħseb kien għadkelli xi 14-il sena ħusen fil-karnival. U qatt ma qtajt. Tipprova taqta' minnu, imma mal kif jibda joqrob, tajt jiem mhux se nissapporti u tara tidħol. Ifhem, dejjem ikollna bżonn żeffina għax kif għatlek aħna nisa u ħafna minnhom ġieli jiżżewġu ġieli jkunu pregnant jiefqu, ġifieri postijiet dejjem ikun hemm. Jekk xi ħadd jitħajjar aħna kien karnival tal-Landa. Marja Żammit ilha tisfel mal-kumpanija tal-Landa għal dawn l-aħħar 25 sena. Dak bdiet ċar saksisa li ħfirlu, konna qegħdin il-maħżen saqsin ikriġ. Nisfen miegħu, jiena mill-ewwel għatlu iva u minn dakinhar law bqajt l-isfel ma' din il-kumpanija. Kollu suq xita, kemm il-darba sir tajna x-xita u nagħmel il-kustum għal xejn u l-karru laqsaq ix-xogħol.
Il-mħazen ta' ħdejn il-kumpanija tal-Landa sibna lil-James at Soparty u lil-Bjorn Bonnet li naqdu flimkien għall-ewwel darba bil-kumpanija ċaqqu Bon Carnival. Għall-ewwel darba sibnihom għaddejn iħejju l-aħħar żewġ maskaruni mis-sett ta' ħamsa bit-tema fl-ewwel karnival li armajna bil-qwila ħna tlajna. Kellimna ma' James at Soparty dwar minn fejn nibdet din l-imħabba lejn il-karnival u l-idea li jingħaqdu bħala kumpanija. Għidi l-ewwel sena li qed narmaw, jiena u ħabib tiegħi deċidejna u qed ifejn ses snin narmaw karnival, deċidejna lejn naqdu ndir kumpanija. Plajnuna taċċo ġibna maħżen fejn kunu nistgħu narmaw dar maskaruni u deċidejna li dissa nagħmlu wil. Għana daw il-maskaruni u ma diversi qwil u li ti prezentaw xinu l-qawl f-maskaruni. Kanna narmaw, peress li l-ewel sena ta' għana kanna narmaw pil-maskaruni x-ma nistawx namlu karru, għallu biex tikla pas-pas, għallu l-dissena ta' maskaruni u bat-jekk mor ta' jieb narmaw karru s-sena d-dihla. Ma bbażati fuq ħames qwil u allura ħames maskaruni għax hekk jgħidu jkunu speċi ħames maskaruni biss. Meta kont żgħir kont qed nenta l-karnival u dejjem naħċi darba narma għar-rasi darba narma u dis-sena ġiet nidu l-opportunità u allura bas ma tistax inħallija tard allura ħtafta u bdejna dis-sena. Tkellimna ma' Bjorn Bonnet dwar dawn is-set ta' maskaruni. Palissa għedin fl-ħar fazi tal-ħagġiġ maskaruni, għedin qabżu l-għom l-ħar f-tid-dettal un qabżu bil-ġeblo u karti u ekk, bat niksuħ, tuħ eżempju erba passati, bat zeba u dawl fl-ħar naqra. L-għinu tal-helpers dejjem għax ma jkunux helpers u sponsors, ma nistax tagħmel daċ-xogħol kollu waħdi. Dalet nara warajna huwa aħjar għasfur fidek mill-mija flajru. Allura hemm sħab, hemm l-għasfur u isfel wet qiegħed fliet li tipo jindika għal dal-qwil. Konna qed nfittxu hekk biex naraw kif kont nagħmlu t-tema aktar kif interessanti u ġitna l-idea bħala qwil. Suppostek kif tarom għandhom taf kif tifhimhom. Impiegati, nibgħu ħanżir taqtellu dembu, għandhom qas u dembu taf kif li tindika l-qawl ta' dak partikolari. Sejrin fl-imħazen tal-kumpanija Dream Team, kumpanija li ila muwaffaqa għal l-aħħar 7 snin u li rebħu diversi kompetizzjonijiet. Fil-fatt, malli wasalna sibna diversi volontira jaħdmu fuq il-karru trionfali. Tkellimna dwar dan ma' Jeremy Merċija.
2014 tnibtet idea sabiex żewġ persuni jiffurmaw grupp tajjeb, jiffurmaw kumpanija oħra, hemm Christopher Mikallef u Alvin Livori u ffurmaw il-kumpanija Dream Team. Biex f'dawn is-snin il-kumpanija tagħna evolvit, tlajna minn Section C għal Section B u dal-aħħar snin nkompetu fl-ogħla diviżjoni tal-karrijiet Maltin f'sezzjoni hija. Daw seba' snin nistgħu ngħidu li l-vetrina tagħna nkliet mhux ħażin, irbaħna fl-2014 propju bil-karru fuq Tom & Jerry. Irbaħna fl-2017 tajjeb irbaħna sezzjoni bil-karru fuq Spanja u propju sena wara fl-2018 fl-għeluq ta' ċelebrazzjoni tal-Valletta 18 irbaħna b'karru fuq il-mużika u kantanti Ingliżi u Amerikani. Matul dawn is-snin ukoll irbaħna numru ta' trofew tal-pubbliku. Kif ukoll irbaħna l-aqwa karru magħżul mit-telespettaturi. Din is-sena daħħalna t-tema madwar id-dinja fejn għandna ħsieb li d-dinja tiġi hawn Malta. Tajjeb, għandna persuna Maltija tajjeb u għandna numru ta' persuni oħrajn barranin li permess l-ajruplan qed inġibu hawn Malta biex nurhom it-talent u tradizzjoni u l-kultura Maltin. Daħħalna numru ta' aspetti Maltin, kif ukoll daħħalna aspetti li ġejjin madwar id-dinja kollha. Apparti minn hekk hemm ħsibna li fit-tema tagħna ndaħlu numru ta' xnijat li qegħdin ongoing matul il-ġranet madwar id-dinja fejn daħħalna provajna ndaħlu Lutzun u Afrikana biex ndaħlu il-kwistjoni tal-immigranti illegali. Provajna ndaħlu Amerika fuq tal-linja biex ndaħlu li tipo l-ekonomija Amerikana ħallet impattanti fuq pajjiżna. U daħħalna d-dinja kollha biex li nuru li Malta hija pajjiż multikulturali. Għal-ħabta ta' Marzu April hemm nintaqgħu tajjeb jibdew jiffurmaw idejat biex imbagħad Ġunju titfassel l-idea u minn hemmhekk tibda triq u jibda proċess biex jinbena l-karru. Apparti l-karru hemm il-kostumi, hemm iż-żifna, hemm id-diska, dan kollu jifforma pakkett komplut sabiex fil-ġimgħat li ġejjin inkunu qed nofruh il-Maltin u turisti fit-toroq tal-Belt Valletta. Għanna numru ta' sorpriżi li l-membri ta' għanna ħadmu fuqhom, jalla li t-temp jippermette sabiex inkunu nistgħu mpaxxu l-għajnejn ta' dawk preżenti. Ma ġermi b'għajna serin ħal-qormi fejn hemmhekk kienu għaddejjin b'rehearsals ta' sfin. L-oħra effurtajna u koll li għalkemm iż-żifna u l-kostum tagħna ma kinux bil-punti, għaliex il-punti tagħhom asmer tal fuq il-ċarru. Ħsibna li jkollna pakkett komplut kif ħatar qabel u għalhekk ħsibna u enfasizzajna li l-pakkett ikun tajjeb b'mod in ġenerali.
ħdimna biex ronna l-kostum tal-livelloli, kif ukoll għandna żifna marbuta mat-tema tagħna u b'distraktor rifata mal-mużika. Madwar 23 partecipant tajjeb li erba' darbit jew tliet darbit fil-ġimgħa jiġu għat-taħriġ. Hemm xemx, xita, ġifieri jkollhom jaffaċċjaw il-maltemp kollu. Nipprova ma nħallilhomx ixxa biex fl-aħħar mill-aħħar il-prodott finali jkun wieħed komplut u kif għatlek aktar qabel jkun għandna prodott professjonali. Fih dan il-kumpanija tagħna hemm nies apposta li huma imħarġa u tipo għandhom il-professjoni tagħhom fuq dal-qasam u jgħinu lilna biex il-prodott tagħna jkun professjonali. Fil-fatt hemm rigward is-sfin għandna hemm għalliema ta' sfin li hija ġradwata fis-sfin u rigward il-kostum hemm għandna ħajja ta' professjonisti li l-qasam tagħhom huwa l-ħjata u d-drapp ġifieri. Għonek warajna għanna zeffina li huma Zazax, ġifiri hemm dawk għadhom studenti minn 15 sena li l-iftaret ta' baxxa, u għandna dawk li huma wkoll ġifiri ġenituri. Allura jkollhom jissertifikaw il-ħin tagħhom biex fl-aħħar mill-aħħar nipprattikaw u l-prodott tagħna jasal kif meħtieġ.